Bdiet ħidma sabiex il-guva tal-barbaġanni fil-Buskett li ġiet vandalizzata minn persuna li għadha mhux identifikata titranġa u jkollha aktar sigurtà. Ambjent Malta ser tkun qed isservi ta' spalla għal dan il-proġett u tiffinanzja dan ix-xogħol li fost l-oħrajn se jiżdiedu kameras tas-sigurtà, allarms u anke ħadid biex ħadd ma jkun jista' jaċċessaħħa minn barra. Ma dal-istazzjon Lucas Micallef mill-Federazzjoni Kaċċaturi Nassaba Konservazzjonisti l-FKNK għalli peress li l-barbaġann huwa speċi sensittiv dan il-każ ħalla effett fuq il-barbaġanni l-oħra saħansitra li m'għadhomx jieklu daqs is-soltu. Sibna post biex temporarjament nittrasferixxu l-safar li baqa' għaliex ovvjament qegħdin qasbis qegħdin jieklu. Qegħdin strazzjati ħafna ovvjament daw trauma lihom. U ħaneħduhom għalissa ġew faċilità tal-Gvern. Nirranġaw ukoll xi ħsara li saret u dalgħodu kellna komunikazzjoni mal-Ministru tal-Ambjent u wkoll kellmuna Ambjent Malta. Meta filgħodu ħibda jsir xi xogħol biex nirriċintaw iż-żona kompletament. L-Att Vandalu seħħ ftit tal-jiem wara li l-FKNK flimkien mal-Gvern idew fażi importanti fi proġett li qed jara li ssir il-konservazzjoni ta' dan l-ispeċi. Intant Micallef saħaq li bħalissa għadhom jiġbru l-informazzjoni u filmati mill-kameras tas-sigurtà u filwaqt li appella l-kooperazzjoni kollha min-naħa tal-pubbliku għalli għandhom fiduċja kbira li fil-jiem li ġej jinqabad minn wettaq dal-Att Vandalu. Bqajna niġbru divers informazzjoni mill-madwar biex kemm jista' jkun nikkolaboraw mal-pulizija, bqajna f'kuntatt kontinwu mal-pulizija ddejnielhom l-informazzjoni kollha li kellna. Nisperaw li l-pubbliku wkoll jekk kien hemm xi ħadd kellux informazzjoni diha lill-pulizija. Kif wera l-filmat raġel li kellu wiċċu fi flok daħal minn ġo xibka li hemm fuq net tal-guva u ħa żewġ barbaġanni.